Għat-tieni sena konsekuttiva l-Periti qed jiġu msejħa jieħdu sehem f'kompetizzjoni li qed issir b'kollaborazzjoni mal-Kamra tal-Periti biex jiġu mresqa disinja l-proġetti magħżula fil-kategorija ta' housing speċjalizzat. Dawn il-proġetti ħajkunu qed isiru b'investiment ta' miljun euro hemm erba binijiet għall-gvern involuti li għal ħafna snin tħallew fi stat abbandunat. Għal kull proġett se jintażlu 3 disinji li ġoru magħhom premju monetarju. Bid-disinn rebbieħ se jkun qiegħed jitwettaq mill-Periti rebbieħa. Sal-aħħar ta' din is-sena l-Periti jridu jirreġistraw l-interess għal proġett ta' dar aw salla li se tkun qed tilqa' nies abbandunati minħabba l-orjentazzjoni sesswali. L-estensjoni ta' dar tal-YMCA, dar mixla li se tkun immexxija mill-Fondazzjoni Sebħ u l-estensjoni ta' dar Teresa li se tkompli tajn fil-kura tas-saħħa mentali permezz tal-ħidma tal-Fondazzjoni Richmond. Sal-15 ta' frar tas-sena d-dieħla d-disinji kollha jeħtieġ jiġu sottomessi. Imbagħad id-disinji sottomessi se jgħaddu għal skrutinju tal-ġurija li tinkludi 9 esperti fis-settur biex f'Marzu jitħabbru r-rebbieħa. F'laqgħa ta' informazzjoni għal periti kollha interessati, il-President tal-Kamra tal-Periti Andrea Pizzuto spjega l-mod kif l-arkitettura taffettwa l-kwalità tal-ħajja tan-nies u l-għarfien dwarha dejjem qed jiżdied. Il-Kamra ilha tisħaq għal żmien twil l-importanza li biex nelevaw il-kwalità tal-arkitettura nipprovaw kemm jista' jkun il-proġetti pubbliċi jiġu jsiru permezz ta' dawn it-tip ta' kompetizzjonijiet. U għaldaqstant nixtieq nirringrazzja il-Ministru Galdes tal-fiduċja li wera fil-Kamra. Pizzuto żied jgħid li l-promozzjoni tal-arkitettura se tkun qed isservi ta' prattika tajba sabiex jiġu apprezzjati iżjed benefiċċji li tista' tagħti kompetizzjoni bħal din. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Galdes tenna li dan il-proġett huwa eżempju ta' mod modern u ideali ta' kif wieħed għandu jippjana l-ambjent li se jkun qed jgħix fih.